Dan il-programm huwa miġjublilkom bix-xewqa tajba ta' Luxonas. Ġej kalleja. Nsalmilkom jiena Lara nilqakom għall-ewwel programm minn din is-sensiela Awtokura. Din il-kelma hija ispirata mill-kelma Ingliża self-care u kien proprju għalhekk li ddeċidejna li nażlu l-isem Awtokura għal dan il-programm għaliex ma naħsbux illi hemm kelma proprju adattata bil-Malti għal dak li nixtiequ nwasslu lilkom lejn id-djar tagħkom, għalhekk iddeċidejna li nsemmu l-programm tagħna Awtokura. Ser inkunu qegħdin niddiskutu suġġetti differenti li għandhom xi jaqsmu mas-saħħa tagħna kemm mentali kif ukoll fiżikali. U dan huwa għaliex jekk ma nieħdux ħsieb saħħitna kif għandna kif għandu jkun u kif suppost ikun hemm detriment fuq is-saħħa tagħna. Għalhekk importanti li nkunu nafu id-dettalji iżgħar biex ngħixu ovvjament iktar sani u iktar kuntenti u f'saħħitna. Se niffukaw ħafna affarijiet bħal suġġetti differenti li għandhom xi jaqsmu ma' iġene. Affarijiet oħrajn li pereżempju llum il-programm tagħna ħajkun qed jitratta in-nutrizzjoni u l-ikel ta' dak kollu li nkunu qegħdin nieklu. Għandna programm ieħor li jiena looking forward ħafna għalih ħankun qegħdin niddiskutu il-pets. U lejn l-aħħar tas-sensiela tagħna ħan niddiskutu wkoll fuq meta nkun qegħdin nikbru fl-età u x'għandna x'nagħmlu biex neħdu ħsieb tagħna nfusna ħolistikament. Però, x'inhuma huma l-affarijiet li jkunu ta' detriment tas-saħħa tagħna u jekk ma nieħdux ħsieb saħħitna x'jiġri? Jistgħu jinqalgħu ħafna kundizzjonijiet li kważi kważi tista' tgħid li ħafna nies fil-popolazzjoni tagħna fil-fatt l-istatistiċi juruna wkoll li ħafna nies fil-popolazzjoni tagħna ibatu minn kundizzjoni ta' mard bħal diabete, depressjoni għolja, fejna u fjena, anzjetà u ħafna affarijiet oħrajn. U ovvjament ma nistgħux ma nsemmux ukoll ir-rata ta' kanċer li qiegħda tiżdied iktar ma jgħaddi żmien. Dawn il-kundizzjonijiet kollha għandhom impatt finanzjarju wkoll kemm għalina kif ukoll fuq is-settur tas-saħħa tagħna. Għalhekk importanti li nagħtu każ ftit aħjar għalhekk dan huwa lan tagħna li ngħinukom ukoll xi ftit iktar. Se nittrattaw suġġetti differenti u ħanintaqgħu wkoll ma' ħafna professjonisti u personalitajiet illi ser jkunu qegħdin jonorawna bil-preżenza tagħhom fil-programm tagħna u għandna wkoll xi features, ħajkun qegħdin jitkellmu fuq l-affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-ħajja professjonali tagħhom biex aħna nkunu nistgħu nwasslulkom aktar u aktar dettall biex nagħmlu dan il-programm aktar interessanti. Is-suġġett li ħanibdew bih illum, l-ikel u n-nutrizzjoni. Se nitkellmu fuq n-nutrienti li nsibu fl-ikel tagħna. U kif għandna ninkluduhom ukoll fid-dieta biex ikollna dieta bilanċjata? Naħseb li taqblu miegħi li l-ikel tagħna jħalli impatt kbir fuq saħħitna. U ħalli impatt kbir ukoll fuq kif inħossuna, jiena ngħid għalija jekk nikol tajjeb pereżempju nħossni qiegħda nkun iffukata iktar, inħossni f'saħħti iktar u jkolli iktar enerġija. Minħabba l-importanza ta' dan is-suġġett ħankunu qegħdin neddedikaw żewġ programmi għalhekk illum u l-ġimgħa d-dieħla ħankunu qegħdin nitkellmu fuq in-nutrizzjoni wkoll u naraw x'inhu huma dawk in-nutrijenti dawk l-irqaqat żgħar li nsibu fl-ikel. Ma nafx jekk intom xbħali, però jiena nipprova illi nżomm dieta bilanċjata, però ħafna drabi naħseb illi nkun naf ħafna u fil-verità meta kont qed nistudja biex nippreżenta l-ewwel programm illum iddeċidejt illi proprju ma kont naf xejn. Se jkollna informazzjoni wkoll fuq dawk it-tabelli li nsibu fil-pakkeġġjar tal-ikel. U ħafna oħrajn fl-ewwel programm se nitalmu aktar fuq dawn in-nutrijenti li nsibu fl-ikel tagħna. Fl-ewwel parti tal-programm tagħna ser nintaqgħu ma' nutrizzjonista li ħad ispjegalna ftit fid-dettall l-informazzjoni li nsibu fuq il-pakkeġġjar tal-ikel tagħna. U jiena meta nara dan l-pakkeġġjar u dawn il-ħafna prodotti, nibda nħokk rasi għax ma nkunx naf eżatt x'irrid nara x'ma narax u kif nifhem il-prodott tal-ieħor x'inhu tajjeb għalija jew le. Bħal pereżempju, nibda nara affarijiet bħal xaħam, kolesterol, proteini, karboidrati, u mbagħad għandna l-minerali, lista twila ma tispiċċa qatt, vitamini lista twila oħra. Allura fil-verità, jiena kif ħankun naf x'inhu tajjeb għalija? X'inhu ħażin għalija? U jekk huma tajbin għalija,
kemm irrid nieħu fid-dieta tiegħi? Il-nutrienti bażiċi li hemm fil-ikel huma l-karbohidrati, l-proteini u x-xaħmijiet. Nsibu wkoll il-vitamini u l-minerali. Il-karbohidrati huwa l-bażi tad-dieta tagħna u fil-fatt insibuhom f'ħafna ikel, jiġifieri nsibuhom fil-ħobs, fil-patata, fil-ross, fl-aġin. Il-proteini nsibuhom fil-ikel bħal-laħam, diġiġ, ħut, fnik. U x-xaħmijiet nsibuhom f'żejt taż-żabuġa, żjut oħra, butir. Nsibu wkoll fil-nuts u seeds u nsibu ħafna ikel ieħor li jkun proċessat li fih ukoll ix-xaħmijiet. Semmejna dawn in-nutrijenti kollha u dawn kollha għandna bżonnhom fid-dieta tagħna. Il-karbohidrati pereżempju huma s-sors prinċipali tal-enerġija tagħna. Il-kaloriji li nieħdu mill-karbohidrati tagħna naħarquhom biex il-ġisem imbagħad ikun jista' jtella t-temperatura fil-ġisem tagħna u jżomma stabbli li huwa importanti ħafna. Barra minn hekk il-karbohidrati huwa l-fuel tal-ġisem tagħna. L-karbohidrati nistgħu nsibu il-tajjeb tiegħu u tal-ħażin tiegħu fis-sens hemm is-simple u l-complex carbohydrates u idealment is-simple carbohydrates huwa meta aħna nieħdu dawn il-karbohidrati livell tas-sokkor jitla' iktar malajr. Waqt li l-complex carbohydrates ifisser meta aħna nieħdu xi ħaġa li hija complex carbohydrate, il-livell tas-sokkor jitla' iktar bil-mod u jdum aktar u allura aħna ħankunu aktar sodisfatti meta nieklu complex carbohydrates milli simple carbohydrates. Ġeneralment il-complex carbohydrates nsibuhom aktar f'affarijiet li fihom il-fibra, bħal meta pereżempju nieħdu l-ħobs ismar, meta nieħdu l-legumi, dak huma kollha il-complex carbohydrates. Is-simple carbohydrates fejn idħol iktar affarijiet li fihom iz-zokkor, affarijiet li huwa aktar ikel proċessat, iktar bħal ħlewiet, dak huma kemm jista' jkun jiġu evitati. Proteini. Il-ġisem ikissel il-proteini biex imbagħad ikun jista' jibni ċ-ċelloli u strutturi oħra li għandna f'ġisimna. Bħal pereżempju bħal ma huma ċ-ċelloli, ix-xar, id-wifer u s-sistema immunitarja. Nafu li hemm ix-xaħam li huwa tajjeb u x-xaħmijiet li ma tantx jagħmluna l-ġid. Fil-fatt kemm il-darba smajna li pereżempju żejt taż-żabbuġa huwa tajjeb waqt li pereżempju l-marġerin ma tantx. Hawnhekk jidħol il-kunċett tal-xaħmijiet saturati u li huma jagħmlu effett ħażin fuq is-saħħa. Ħaq ix-xaħam ukoll huwa bżonn już fid-dieta tagħna. Bħal pereżempju ix-xaħam jassorbi ħafna mill-vitamini li aħna nieħdu fl-ikel. Eżempju nistgħu nsemmu l-vitamina A li tiġi assorbita biss meta jkun hemm ix-xaħam. Nistgħu nsemmu meta pereżempju ħanamlu xi salad. Importanti ħafna li nżidu ftit żejt taż-żabbuġa biex ovvjament din il-vitamina A tkun tista' tiġi assorbita minn dan it-tip ta' ikel li nkunu qegħdin niklu. Jekk ma ninkludux ammont ta' xaħam fid-dieta tagħna bħal pereżempju omega 3 u omega 6, il-ġisem tagħna mbagħad jibda jbagħati. Dawn ix-xaħmijiet insibuhom f'ħut żejtni bħal pereżempju il-kavalli, makkarell u salamun. Ix-xaħam huwa sors tajjeb ħafna ta' enerġija. Però m'għandux ikun is-sors prinċipali tal-enerġija tagħna. Il-vitamini u l-minerali huma wkoll importanti biex il-ġisem ikun jista' jiffunzjona aħjar u jibni l-istrutturi tiegħu kif suppost. Il-trans fatty acids ukoll fil-fatt li nsibuhom fil-ikel proċessat huwa kemm jista' jkun għandu jiġi evitat u mbagħad ukoll forsi nieħdu gwida aktar meta nkunu qegħdin nixtru dejjem inħarsu lejn il-labels, infittxu l-aktar li huma saturated fats kemm jista' jkun jiġu evitati kemm jista' jkun. Xi ħaġa importanti li nsemmu hija il-melħ fl-ikel, is-sodium. Is-sodium kemm jista' jkun il-melħ fl-ikel għandu jiġi evitat. Sewwa minn għandu pressjoni għolja. U anka idealment anka fit-tfal ma nidrawx indaħlu il-melħ fl-ikel tagħna.
B'din l-informazzjoni issa nistgħu nifhmu aktar il-prodotti tagħna u l-packaġġier tagħhom u n-nutrijenti li fihom. Għalhekk issa importanti għalina wkoll li nkunu nistgħu nagħżlu xi prodotti aħjar minn oħrajn. Sarajna x'inhuma dawn in-nutrijenti kollha li nsibu fl-ikel tal-limna wkoll il-kwantitajiet ta' dawn il-prodotti u l-ikel li nkunu qegħdin nixtru. Għalhekk kważi kważi nistgħu nagħmlu l-għażli ta' ħjar hux vera billi nqablu l-informazzjoni fuq it-tabelli ta' prodotti differenti. Ħafna drabi meta mmorru biex nagħmlu x-xirja tagħna, nibdew nikkomparaw il-prezzijiet minn prodott għal ieħor. Tajjeb li nsiru konxi u nibdew nikkomparaw ukoll in-nutrijenti u l-informazzjoni minn prodott għal ieħor. Jista' jagħti l-każ ukoll li prodott partikolari jkun ftit inferjuri fl-informazzjoni nutrittiva tiegħu u dan ifisser ukoll li il-prodott jista' jkun xi ftit ogħla wkoll fil-prezz. Għalhekk importanti li nħaddmu ftit rasna fuq dak il-prodott li nkunu ħa nixtru. Il-brokkoli fija gramma xaħam, 20 gramma karboidrati u 7 grammi proteini. Fija monti kbar ta' vitamina A, C, ħaditu kalċju. Kważi tista' tgħid li il-brokkoli hija tajba ħafna għal saħħitna u ftit li xejn ma fija minerali jew nutrijenti li mhumiex tajbin għal saħħitna, għalhekk importanti li nippruvaw nikkonsmaw il-brokkoli aktar spiss fid-dieta tagħna. Ħxejjeġ oħrajn simili bħalma huma il-pastart, il-kabboċċi u l-kejl fihom pjuttost l-istess ammont nutrizzjonali. Qablu żewġ prodotti li huma simili ta' xulxin, inkunu nistgħu nifhmu aħjar għal xi wieħed prodott huwa aħjar mill-ieħor. Pereżempju, kieku kellna nqablu żejt taż-żabuġa l-butir, naraw għal fejn żejt taż-żabuġa huwa aħjar mill-butir, dan għaliex għandu inqas xaħam saturat. Pereżempju, żewġ kuċċarini ta' butir fih 5 grammi aktar xaħam. Kieku kellna nqablu ċ-ċereali naraw li tazza oats ħafur hija ħafna aħjar minn ċereali kummerċjali dan għaliex fiha aktar fibra, inqas sokkor u inqas melħ. Fil-waqt li tazza ċereali kummerċjali fiha 9 grammi aktar sokkor u ovvjament jista' jkun fiha ħafna melħ ukoll. Allura rridu nqogħdu attenti x'naqslu. Meta jkollna ftit xi ħaġa tajba l-aħjar għażlanda tkun il-qaqa tal-ħmira. Dan għaliex fiha aktar fibra, inqas sokkor u inqas xaħam. Għalkemm importanti li nimmoderaw ftit ukoll. Però mbagħad meta nikkomperawha ma' 3 gallettini Halloween, il-qaqa tal-ħmira fija aktar xaħam, però l-gallettini Halloween ix-xaħam tiegħu huwa saturat. Il-qaqa fija biss 3 grammi ta' zokkor, fil-waqt li 3 gallettini fihom 15-il gramma ta' zokkor. Jekk nikkomparaw il-pastizzi mal-pizza u l-ġin, il-pizza l-aktar li fija kaloriji. Kważi kważi fija nofs l-ammonti ta' kaloriji li jkollna bżonn f'ġurnata waħda. Fil-waqt li 3 pastizzi u platt ta' ġin għandhom madwar l-istess ammont ta' kaloriji. Però l-ġin fih nofs ix-xaħam u aktar fibra. Allura jekk aħna nkunu qegħdin nieħdu l-ġin b'moderazzjoni ma nkunux qegħdin nagħmlu ħsara, però rridu nqogħdu attenti x'tip ta' salsa nieħdu m'għandna l-ġin. Illa li xek ovvjament nieħdu salsa li fija ħafna aktar xaħam bħal ġobon jew kellha ħafna mluħa, mela allura nkunu qegħdin nagħmlu l-ħsara xorta waħda. Forsi jista' jinaxxieli nikkonvinċi lill-missieri l-ewwel wieħed biex ma jieħux pizza daqshekk ta' spiss. Issa rajna x'inhuma n-nutrijenti li nsibu fl-ikel tagħna. Tallimna wkoll il-kwantitajiet ta' dawn in-nutrijenti fil-prodotti li nkunu qegħdin nixtru, għalhekk kważi kważi nistgħu ngħidu li diġà ninsabu f'pożizzjoni li nistgħu nagħmlu għażla aħjar.
Meta morru nixtru namlu xirja tagħna biex nimlew ftit il-kabojsana tal-kċina, ngħid li jiena nibda nikkompara ftit il-prodotti u l-prezzijiet tagħhom. Jista' jagħti l-każ ukoll li ċertu prodotti li jkunu irħas jkunu ftit inferjuri wkoll fil-ammont ta' nutrijenti li jinsabu fil-prodott, iktar minn dawk li jkunu iktar ogħla fil-prezz, għalhekk importanti li nagħmlu l-għażla tagħna sew u nħaddmu rasna. Il-ġurnata ħafna nies huma konxi ħafna tad-dieta tagħhom u s-saħħa fiżika tagħhom ukoll. Għalhekk jippruvaw kemm jista' jkun innaqsu l-ammont ta' kalorijiem mill-ikel tagħhom biex jeliminaw il-piżejjer. Insibu ħafna prodotti li jkunu markati low in fat, fat free jew light. Dan ifisser li jkollhom ftit li xejn xaħam fihom bħala ikel jew prodott. Dan is-settur ta' ikel jiġġenera ħafna flus. Ix-xaħam mhux saturat li ġej minn ħut jew żejt taż-żabuġi jew żira oħra mhuwiex ħażina s-saħħa. Fl-industrija tal-ikel hemm kompetizzjoni qawwija. Allura naturalment jekk prodott ma jintiemx tajjeb, hemm ċans kbir li ma jinbieħx. Naturalment ix-xaħam jagħti konsistenza aħjar fl-ikel u jagħti toma aħjar ukoll fl-ikel, allura jekk jitneħħa x-xaħam mill-ikel, hemm ċans kbir li dan il-prodott ma jinbieħx. Biex dawn il-prodotti jkollhom toma aċċettabbli, ħafna drabi l-ammont ta' sokkor u l-melħ ikun iktar għoli. Jekk inħarsu lejn dawn iż-żewġ kontenituri, wieħed fih yogurt regolari u l-ieħor fih yogurt bla xaħam. Xi yogurts bla xaħam jistgħu ma jkunux tajbin għal saħħitna, dan il-yogurt bla xaħam fih aktar kaloriji mill-yogurt li fih ix-xaħam, jiġifieri l-full fat. Ovvjament għax fih aktar zokkor, 22 gramma zokkor aktar mill-yogurt regolari. Dawn huma żewġ prodotti ta' peanut butter, wieħed minnhom binqas xaħam. L-ammont ta' kaloriju l-istess, però l-ammont ta' melħu zokkor huma aktar għoljin fi prodotti li fih anqas xaħam. Dan jista' jwassal għall-ammont ta' melħ ikun smart li jkun aktar għolli minn dak neċessarju. Prodotti oħra li jistgħu qarqu bina huma dawk li jkunu markati li għandhom anqas sokkor, pereżempju għal dawk li jibatu bid-diabete. Dawn huma żewġ tipi ta' ċereali, wieħed regolari u wieħed banqas sokkor. Kif qed naraw però, l-ammont ta' kaloriji huwa l-istess. Hawnhekk għandna l-prodotti fejn l-ammont ta' kaloriji bejn regolari u fat free hu kważi l-istess. Però l-ammont ta' zokkor hu għoli aktar minn prodotti regolari. Mela meta morru nixtru l-prodotti tagħna importanti li noqogħdu attenti għat-tabelli nutrizzjonali li fih il-prodott. Pereżempju meta nsemmu zokkor, jeddu noqogħdu attenti għal dawk li jispiċċaw bil-O's bħal maltose, fructose, sucrose, corn syrup u ħafna affarijiet oħrajn. L-għaliex dawn huma kollha ismijiet ta' zokkor li jiġu taħt ismijiet differenti fuq it-tabelli tal-prodotti tagħna. Importanti ħafna li noqogħdu attenti speċjalment għal dawk il-persuni li jibatu mid-diabete. Għalhekk importanti li nagħtu każ dawn it-tabelli nutrittivi tagħna. U wara dan il-ħin kollu nitkellmu fuq ħafna ikel bnin appetitus tajjeb għal saħħitna, jiena ġej il-ġuħ. U ħanċemp il-ħabba tiegħi, Carmen Tedesco, forsi min jaf, sejrilna xi ħaġa tajba x'taħsbu. Hello, Carmen! Lara!
اي بعدنا كيف تكلمنا فتيد فوق النوتريينت اللي ينسابوا في الكل تحسب لي تستسير لنا شارجة طيبة داس كل نستاو في الفات نستاو نعملو وزوم اللامبوكي جراتسي جراتسي هفنا تشاو تشاو لا لا را أبدا الجوه انسايرو لا شهاجة هنبدأو باللي نشربو الكسكس ما مش عالفاي نسايروه يكن نشربوه من الانقاس نفسي قابل في المسهون يكون بالزيت سنقلو البسلة مقطة بالشيتزار وتقوم في فتيت زيت الزبوجة ونتفا وفتت هباق وفتت مرقتو شو نانيح سدان التانت هنسيرو البروكولي مقطع بالشيتزار فوق الفوار على 10 منوتي وكيف تكون لستا انزلوها مع البصلة بيش تيهو فتت كولور سنعلقو الهوت في الفويل بفتت زبوشو كبار منكونو لحلحنا سوا قبل بيش ننقصو لمون تاملح وفتت بزار متهون نانيح ومرقتوش ونتفح في الفرن يحرق المدوار 20 منوتا كيف تكون لستا البصلة والبروكولي سنزدوه مع الكسكس كون لسا الهوتا نستاو نزيدوها مع الكسكس بكانا الكسكس بالبصل بروكولي والهوتا بالزبوج والكبار كم ناس رفت تلومي ما نشافين نزيدو ملح عشان نسيبوه مع الزبوج والكبار وصلنا في تميم لول بروغرام من دين السنسي لأوتوكورا اللي مدسكوتينا النوترينتي وكمو مامبورتانتي في الديتا تانا تكلمنا دوار الكربويدراتي البروتييني الشهميات نوترينتي منرالي وحفنا فاريت وهر اليوم مامبورتانتي حفنا في الساحة تانا التابلي وكل تالنفورماتيوني نوتريتيفا اللي ينسابو في الباكيجي تانا راينا وكل حفنا ازمبي تا برودوت اللي هما طيبين وهراينا اللي فورسي موميش الكم يدرو طيبين فاينينا الجماعة ديهلا سر نكمبلو نتكلمو أكتر دوار النوتريتيوني لاليش اوفيامن دان السوجيتو وفاست حفنا سنراو كيف النوترينتي سننكلودوهم دين الدربة في الديتا تانا بيش كم يستيكون نهدو دا كل يو بنفتشيو على صحة تانا وهنراو كل شي تفسر الجلايسيميك اندكس نشتاق نرينغراتسيا النوتريسيونيستا اللي كانا في البروغرام تاعنا للأليشيا غاليا غراتسي هافنا للكارمن تيديسكو اللي في الفات
ġabbit li l-plat appetitusi li fil-fatt fewħet hawnhekk kollu riħa ta' ħut tajjeb. Grazzi lill-Luxona li ddekoralna is-set tagħna, il-kru u l-assistenti tagħna illi ovvjament mingħajrhom dan il-programm minna riproduzzjoni tagħhom ma setax ikun possibbli. Infakrukom li tistgħu titlu fuq il-Facebook page tagħna, tiktbu awtokura, tagħmlu like u hemmhekk se sibu mistoqsija u din hija abbinata mal-kompetizzjoni illi aħna nixtiequ li intom tieħdu sehem fiha. Jekk le għaliex le tistgħu tiktbulna wkoll xi suġġerimenti dwar dak li tixtiequ li aħna niddiskutu fil-programm tagħna u tgħidilna ftit taħsbu wkoll. Mela, il-mistoqsija li ħassibu fuq il-Facebook page tagħna hija din: x'kienu l-ingredjenti li użat Carmen Tedesco għall-mili tal-lampuki? Weja ħafifa le. Fidejkom. Jiena ħanimxi viċin il-plattija hawnhekk. Wasal ħin li niekol qed ilkom għandi ħafna ġuħ. Nintgħu bħallum ġimgħa appuntament magħna l-pallum minn tiem flaxan esquarta filgħaxija fuq TVM2. Saħħa. Dan il-programm ġimitxu blilkom minn Luxonas, Jay Kalleja.